Jolan Franco li nixtuqulu l-odwa tajba. L-odwa tajba li l-ek u semija kollha. Fil-fatt, Guido, wara li għamilna it-taħdita ta' bħallum 8 tiem, fejn tkellimna dwar dan il-lob bil-klim. Aħna għajdut u taqbil bil-klim biskienet fil-ħar darba. Iva, u fil-fatt kienu ħafna semmija li mhux biss ċemplunna waqt il-ħin tal-programm, imma il-telefonati baqgħu sejrin sawara il-programm u kien hemm għatta semmija li qalulna anke ċertu taqbiliet li kienu jgħidu meta kienu għadhom żgħar jew nkella jisimgħu in-nannit tagħhom jgħiduhomlhom. Sfortunatament huma affarijiet li jgħaddu minn fomma l-ieħor, ħafna drabi mhumiex miktuba. Dawna jekk kienu ma miktuba ftit minnhom minn xi studjużi tal-folklor biex jaraw il-kelma kif imxiet u kif kienet taqbel mal-ambjent ta' żmienhom. Ekku. Sadattant irrid ngħid li llum se nkomplu b'dan is-suġġett għax dan suġġett kbir. Għandu ħafna partijiet minnu. L-aħħar darba ħna għedna illi min għandu xi taqbil jew għejdut illi jiftakar ikun fuq ikun basta f'Malta u hekk tagħna tal-Maltin jista' iċempel u jgħidhomna. U ta' min jgħid ukoll illi hija ħaġa magħrufa illi meta nibdew insiru anzjani nibdew deħlin fi żmien, nibdew ninsew ċerti affarijiet anki tas-sena li għaddiet u tal-bieraħ, imma hemm dikka li tista' tgħid żgura illi l-anzjani iżjed jiftakru bl-amment l-affarijiet u l-kliem u t-taqbil li kienu talmu meta kienu tfal. Fil-fatt din hija regola ġenerali għax il-moħħ l-ewwel ma jieħu l-ewwel impressjonijiet, kollox ikun ġdid, kollox ikun sabiħ. U anki sistema ta' taqbil u r-rima u r-ritmu huma ġofina. Infatti jidħlu fil-mużika, jidħlu fil-ija. Forsi mhux fil-poeżija moderna u l-mużika moderna, x'dawk għandhom aspetti differenti. Ħafna minnhom, imma fejn jidħol ir-ritmu u r-rima speċjalment, it-tfal iżjed jiftakruhom malajr u iżjed iħossuhom isa xi ħaġa mużikali fihom u nibqgħu niftakruhom meta ngħid tfal anki aħna konna xi darba, imma niftakru aħna stess ta' meta konna żgħar aktar li tallimna bl-amment nibqgħu niftakruhom. Ekku. U fil-fatt is-semija tagħna li komplew iċemplu fil-fatt qalu li ħafna taqbiliet interessanti ħafna u nagħmilhom appelli li iċempluna waqt il-programm. Min ma jistax iċempel għal xi raġuni oħra, jekk irid jiktibhomna, forsi jiktibhom li daqsxejn, jiena ġifieri jinteressawni biss mhux li nismagħhom biss, imma għandhom valur folkloristiku għax wara wieħed jista' jaqabbel u jista' jaraw mhux varjazzjonijiet ta' oħrajn aktar magħrufa. Il-għax kif għedna l-aħħar darba, ħafna minn daw it-taqbiliet u għajdut għandhom varjanti f'postijiet differenti Malta u Għawdex. L-iżjed dawk li huma mnisli minn żmien li modi l-antik, għax hemm oħrajn taqbiliet illi talmuhom missirijietna u nannietna minn xi kotba tal-iskola tal-bidu. Meta bdew jitalmu l-iskola kollox bl-amment fl-antik mill-aħħar ftit tas-seklu ieħor sa hekk. Kien hemm sistema li jalmuhom affarijiet bl-amment. Imma ma kienux neċessarjament minn dawk it-tradizzjonali. Dawk ukoll interessanti għaliex jien nisma' stess u nanna stess ikkantaw jew jgħidu taqbiliet li talmu l-iskola. Huma tip ta' stejjer, tip ta' ħrejjef, tip ta' anki nonsens mingħajr l-ebda sens fil-fatt, imma għandhom il-post tagħhom fit-tradizzjonijiet tagħna. U fil-fatt uħud minn dawn it-taqbiliet għandhom ngħin li jkunu qegħdin jgħidu wkoll parti mill-istorja ta' pajjiżna. Jekk teżaminhom sew xi ftit minnhom aktar minn oħrajn, jew juru xi personaġġi ta' żmienhom. Jista' jkun hemm xi laqmijiet ta' nies li kienu jeżistu f'ċerti żmien u jibqgħu mnislinek f'xi taqbiliet u sa ninsew min kienu, imma fi żmienhom kienu jafu min kienu. Jew inkella juru ambjent jew drawwiet ta' żmienhom milli issa m'għadniex. Ekku palissa għandi qudiem għajnejja logħba li konna nagħmlu bum bum il-bib onġi ġella, fil-fatt għandha ħafna implikazzjonijiet. Dik għandha anke varjazzjonijiet, forsi aktar tard illum jew darb'oħra nitlu fiha ftit iżjed fid-dettall, dik fiha iżjed aspetti minn oħrajn. Ekku hija interessanti. U konna nilabuha riċentement u fi żmien gwerra li għaddiet billi ħafna mit-tfal ma kellhomx jagħmlu għax l-ewwel jiem tal-gwerra ħadd ma mar skola iżjed u refuġjati f'postu ieħor fil-għaxija bil-forsi jintaqgħu speċjalment meta tinżel ix-xemx kienu u jibdew jilagħbu l-lobbit kollha bit-taqbiliet kollha. Infatti fi żmien gwerra li iżjed li smajt minn daw it-taqbiliet differenti fost il-lob tat-tfal
illa għaliex kien hemm iżjed ċans li jinġabru jilagħbu flimkien barra t-torqu fil-parapetti. Nittamaw li ikonna l-opportunità illi nitlu aktar fil-fond tagħhom dawn it-taqbiliet. Nawsit ieħor nitkellmu wkoll ma' semmija illi għandna fuq il-linja. Ewwel telefonata. Iva. Hello. Hello. Bonġu, ta' konti ħafna tal-programma li ġivera ġibilna nostalġija sabiħa. Ma tiswa wkoll għax meta nfakru għal iż-żar qegħdin nżidu ma' dak li forsi jistgħu jiftakru ma' wkoll il-qudiem. Jiena provajt inċemped il-ġimgħa l-oħra, però ma nexxelix naqbad. U naħseb li aktar għandha x'taqsam ma' xi ħaġa reliġjuża li kienu qegħdin jgħidu l-ġimgħa l-oħra. Ma jimpurtax, kollha tajbin daw. Issa kemm id-diskors, jiena ħadtu minn għand il-mami tiegħi, jiġifieri kemm id-diskors ħadtu eżatt minn għandha, hemm ċertu kliem ma qasna f'xi fisser ngħidlek il-verità. Però jien ħanipprova ngħidilkom. Aħjar, sewwa. Warda xandrija, dinija dewledija, żewġ annimali jippassiġġaw fil-manġatura, jaduraw l-isbaħ kreatura. Smajt trumbetta d-doq, ħriġ nara minn kien għaddej sina Ġesu Kristu, mill-istess trejqa li kien ġej, kienet ġejja ommu Marija, għadlu ibni għalfejn sejjer, Alla sejjer għadbatija niġi miegħek, u taħdaqqa ta' ħadida. Fuq ommu l-Aziza, min jgħid l-darbiet l-Evanġelju kuljum, pina talla qatt ma jara u l-ġenna dritt imur. Dik kienet li niftakar, jiġifieri bqajt niftakarha sewwa. Jekk hemm xi biċċiet imqabżin jew ħaġa jew ma importax, dinha ivarjaw ukoll, dinha ġieli smajt tip oħrajn li jixbħuha. Ejsu bħalli kieku l-Madonna ntiqat ma' Kristu waqt li sejjer għal-salbuħu hekk. Dawna kienu varjazzjonijiet jgħiduhom mhux bħala talb kienu, iżjed devozzjonijiet biex jgħidu xi ħaġa biex iġġib il-ħsieb dak il-ħin. Waħda minn ħafna oħrajn. U jista' jkun li tisma' xi sentenzi li m'għandhomx jaqsmu xejn, pereżempju dawk li jiklu fil-manġatura l-annimali u ħaġa oħra, imma dik tfisser li kienu għedin f'post naturali, mhux qegħdin ġo knisja jew qegħdin x'imkien ieħor tfisser għall-pinnies għall-annimali kienu fil-ħajja ta' kuljum. Inti qatt miegħu biex ngħidu hekk. Allura wieħed jista' jagħtiha tifsiriet. Imma ħadd ma jgħid preċiż minn fejn ġejjin daw għax dawn huma taħlit ta' kliem kollu f'daqqa. Infatti, kien hemm ħafna nies fl-antik u anki li m'hemmx kitbiet tagħhom illi kienu jmorru għandhom in-nies biex forsi jaqrawlhom xortihom biex jgħinuhom f'affarijiet spiritwali, tista' tgħidilhom nies bħal sħaħar jew iktewhom ħafna ismijiet bħal daw. U biex jimpressjonaw kienu jqogħdu jgħidu ħafna kliem. Jinvolvi l-qaddisin u l-Kristu u l-Madonna u hekk. Imma suppost ma kienux jistgħu jisemmu l-qaddisin u l-Madonna u l-Alla. Infatti kienu jużawhom lill-Inkwiżitur u jgħadduhom ukoll inkwiżizzjoni tal-li semmew il-dal-qaddisin għax jidħol isuġu superstizzjoni u ġol maġika. Min barra l-fatt li superstizzjoni minn dejjem kienet u għada ikkundannata. Għax ma tistax iddaħħal affarijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn biex inti minn għalik qiegħed tagħmel xi profezija u xi ħaġa oħra. Interessanti xorta ta' min jeżamina ġifieri ma sew għamel tattielna. Dik biss li niftakar Anzi kont naħsibha xi parti. Kulħadd jiftakar waħda ġanna elu fuq. Vera. Insomma, dak nista' ngħidilkom. Grazzi ħafna, grazzi. Thank you intom u prosit ħalli tkomplu dal-programm sabiħ. Grazzi u saħħa. Nawguralkom bye. Jekk hawn xi semmija oħra li jixtiequ jwaslulna xi taqbiliet li huma jiftakru jew inkella li forsi n-nannit tagħhom għalulhom meta kienu għadhom żgħar. Iċemplunna fuq in-numri 24614 jew 24675. U pjaċir kieku nisma' ukoll l-semmija tagħna minn Għawdex, il-għaliex kif għad fil-program ta' bħallum 8 tijiem, ġewwa Għawdex hemm taqbiliet li huma differenti minn dawk illi insibu f'Malta. U jidher li għandna semmija oħra fuq il-linja. Hello. Hello, għala ir-radio jekk jogħġbok, Sinjura. Sinjura la ir-radio jekk jogħġbok. Tajjeb aħjar. Tajjeb? Għajdinna. Jiena meta kont żgħira kien ikolli ħafna għajnejja juġawni dejjem u dejjem ħomor. U kelli tzija waħt il-mama kienet tgħidli pregera u kien ikollha għajn kbira hekk tal-qarnita. Iva, dikka daqsxejn twila l-poeżija. Imma jekk tiftakar għajdilna. U kienet tgħidili hekk ma' għajnejja minn ġewwa għall-barra. Waqt li titlob din u se jagħti din il-pregera jew kienet. Iftakar biċċa minna. Biċċa minna. U kienet tgħidli konna nagħmlu salib fuq moħħna l-ewwel, kienet tgħidli salib indews.
San Mark u San Matteo. Iżilt ma xtajta, sibtilli su bambin, għalli binti x'għandek, eklu għandi għajnejja tuġani, għalli mur fil-ġnejna tiegħi, issib beżbula ħadra, zrajta bidejja, saqqejta bizmuħta għajnejja, Santa Margarita neħili l-qarnita, da sensi ta' garri. Fil-fat kważi kolla, għax dika tvarja ħafna u koll, bej Malta u Għawdex. Dika kien ikollhom jgħidu lu ċurket tal-qarnita u koll, kien ikollu flok fossa kien ikollu biċċa tleq forma ta' għajn, għax kienet tkun meħuda minn bebbuxu tal-bahar, illi latu tiegħu forma ta' għajn, allura kienu jaħsbu li għax forma ta' għajn tajjeb għal mar tal-għajn, kienu jwaħlu fuq ċurket, jisilfuh lil wieħed u lill-ieħor, u din it-taqbila li għattint illi għandha ħafna varjazzjonijiet, jgħidula tal-qarnita. Qarnita hija tip ta' polip ġolajn illi fl-antik ma tantx kien hemm kura li f'operazzjoni. Kienu mbati fi uli u għara t-min. Ma nixxi najdu, Mejja anki mux bil-fors qarnita kienet tkun xi martiħor tal-għajn, jew kondizjoni toħran tal-għajn li ma kienu jistaw jihdu ħsibu mal-għajr. Bittama li jkun hemm għajnuna supernaturali u jaddilek iżjed kollox, ma kienu jużaw. Niftakar kelli 3 snin jintal, Le, ma tajjeb li jttajdinna x'tfisser li kienu għadhom jagħmluha dil-biċċa xogħol. U dik lajna l-ura mux tal-qarnita kienet tkun Le, l-qarnita mandax taqsam xejn. Il-qarnita hija l-forma ta' dan il-polip ġolajn, il-forma ta' kif ikunu tessuti ġolajn, jgħidu l-qarnita. Ma dik li kienet forma ta' għajn li jmissu mal-għajn u jagħmluha fuq ċurket, jgħidu l-ċurket tal-qarnita. Jgħidu tal-qarnita l-għalix jużaw f'dik l-okkazjoni f'dak il-mart. Imma kienet tkun biċċa minn bebbuxu, latu ta' bebbuxu tal-bahar, u tkun forma ta' għajn għalek bedew jużaw għalek. Thank you, process. Interessanti ħafna li għattinna kif għatta tiġbaħ ħafna oħrajn li smajt ħafna drabi qabel. Imma kważi kollha jvarjaw. Imma Santa Margherita fl-aħħar iżiduha, mhux għax Santa Margherita għandha x'taqsam, jekk ħaġa oħra Santa Luċija għandha x'taqsam. Imma billi Santa Margherita taqbel mal-kelma qarnita, allura jkollha tidħol bil-fors. Sinjura? Inselmulek saħħa. Inkomplu nisimgħu x'għandhom xi jgħidulna semmija tagħna f'dak li għandu x'jaqsam taqbiliet. Hello. Għodwa tajba, signora. Anki, forħijet, profet tal-program. Uftakar taqbila kien jessajt il-nanna. Għajdinna, signora. Għajdinna. Nibdan. Mela, għant. Tant, ma namx ġifri tajba jew li taħan għajda. Daw kolla tajbin, tajdaw kif ta' għax dawna għu mux tal-iskola, daw. Tanta, kamra tanta. Ħamet Anġel Kristu fin-nof. Jina naf li għandi mot. Nati kont lalla, la ta' kifu għastabix. Tfajjiet irrit mir-knisja, ralt arbinu grizma. Intidnu biti tafu, għandek niġin erfajdejk u berikni, kun salvani minnom. Ħlaqtni meta rit, hibat li kull matrit, ħudni f'dak l-istat li jina nkun fil-grazzja tijak għammih. Dina wahda, minn mijiet ta' talb, forma ta' talb, mux talb ġifiri ma' mulim mill-knisja jew sapportjati mill-knisja u ek, talb li kienu jgħidu n-nis. Iqablu ma' xurxin minn ħalqa li ħoru minn widna l-oħra. U ħafna minnom jgħidu għom qabel l-irqat daw kienu, mux bil-fors din il-wahda jeda qabel torqot, imma kif jeda tiġbaħ ħafna l-dawk ukoll, f'okkażjonijiet meta jkunu jridu jew imorru l-knisja, jew meta joħorġu mill-knisja, jew qabel jorqdu. Kienu jgħidu xi talb, ftit minnu kien b'din il-forma, ma kienx ikun talb formali bħaslima u l-missierna u oħrajn. Dana talb tal-poplu jew ġekulatorji kif tista' tgħidilhom illi huma interessanti ħafna għalkemm il-kliem jidher ftit imħawwad, imma ikunu derivati minn diversi sorsi. Interessanti ħafna. Ringrazzjak tal-li għatti. Għajda, jek tiftakar għajda. Ma nafx ngħidha żewġ wejsi jew wejsiet tal-ponta tal-imwiet. 3 kalonni, 4 vangeli, 5 pjagi, 6 blanduni, 7 sagramenti, 8 terwi, 9 kori tal-anġli, l-10 komandamenti, l-11 disċiplu, 12 l-apostlu, 13 il-ġenna ġostru, l-14 il-kelma li ħarġu minn fon Kristu. Ġiri najdu ma taħna għavel nordu. Ejva, dik interessanti u kolla, xeda isa loba bil-numri, tibda minn wieħed, tasal sal-14. U f'kull wieħed tiftakar f'xi ħaġa li għandha dak in-nur bħas 7 pjagi, l-14 l-istazzjon tal-Via Sagra, l-5 pjagi,
Interessanti ħafna x'tiġbor dawn devozzjonijiet. Ma kienx ta' skola, ta' ma Le dawna mhux bl-iskola. Dawna kienu kollha taqbil jew għajdut jew kliem. L-iskola ma kienet titħol xejn. Għax dawla kienu jalmuhom l-iskola u lanqas fuq il-kodba. Dawn huma kliem jgħidulhom tafhom il-poplu, ġifieri kif jaħsibha l-bniedem id-devozzjonijiet li għajx fihom jipprova ittihom ċerta sura. U meta jgħiduhom iħossom li qegħdin iżjed jikkomunikaw malla. Nirringrazzjak ħafna tal-li għattilna. Speċjalment l-aħħar waħda x'ma tantx għadna nisimgħu għawis. U fiha xi 4 sinnet neqsin ukoll li għattilna int, imma nsibuhom ukoll. Nirringrazzjak, Sinjura. Saħħa. Hello, fat kanna semmija oħra fuq din il-linja. Imma nidu l-opportunità niqfu ftit hawnhekk mit-telefonati Guido u nsemmaw l-semmija tagħna xi ħaġa oħra u xek. Għajdilna. Le, dawna il-taqbiliet jew kliem hemm ħafna minnhom li huma bla sens. U nistgħu nisimgħu minant diversi nies, mhux biss taqbilit bla sens li jitalmu n-nis blamment, imma wkoll kif ngħidu, is-solob tat-tfal li ngħidilkom waħda minnhom jien. Pereżempju, dina kemm il-darba smajta. U tisimgħu li bla sens ukoll, pereżempju, diri dembi l-qattu sgrif li dembi. Dembi ravjula saħħa sinjura. Għada jkollna tiġ bil-laħam u t-tiġiġ. Frawli bit-sokkor pastizzi bis-summin. Issa dinna ma fiha l-ebda sens meta tajda kull ħaġa maqtuha mill-oħra. Imma dan huwa lob tat-tfal. Illi huwa lob bid-diskors jgħiduhom it-tfal kienu imma anke pereżempju meta tajt frawli bit-sokkor għax kienu jagħmluh bit-sokkor il-frawli jiklu għadhom sal-lum ma qabel kien iżjed faċli. Pastizzi bis-summin kienu jagħmluhom ukoll fl-imod, issa m'għadhomx jagħmluhom pastizzi bis-summin. Qabel ukoll bil-laħam u t-tiġiġ fit-tieġ kienu jkunu. Għax il-laħam u t-tiġiġ kien jittiekel f'okkażjonijiet speċjali. U kienu ħafna drabi iżjed fl-antik kienu jieħdu t-tiġiġa qabel it-tieġ mejta lesta biex imbagħad isajru ilhom tkun lesta għall-għada. Il-mistednin? Il-mistednin meta jmorru jaraw qabel it-tieġ jaħdu t-tiġiġa magħhom biex tkun lesta t-tieġ jiklu minnha huma wkoll. Ekku, jikkontribwixxu jiġifieri wkoll għar-reception, għar-riċeviment. Nitkellmu ma' aktar semmija dwar dan is-suġġett minn hawn ftit ieħor. Lodwa tajba, Sinjura. Lodwa tajba, Susin u lodwa tajba sur la Franco. Għajdinna, grazzi ħafna. tal-programm u lodwa tajba semija kollha. Ħalli ngħidlek jekk irbokina se ngħidlek se neġa' mmur bħala prejer żgħira di Iva, anzi. Dina nanna għalmita għal jaħfrelhom it-tnejn il-mama tiegħi. Il-mama tiegħi għalmita lili, jien għallim tal-binti u binti qed tallim għall-binta. Sempliċi ħafna qabel jorqdu tfal biex ma toqgħodx tabbihom b'ħafna ifimni prejers twala u tal-twil. Kienet tajdilhom din se tajdilna. Li se ngħidlek jiena. Se norqod u nistrieħ. Glorja l-Alla u għall-irwieħ. Se norqod, sa nirpoża, nagħti ruħi il-Santa Rosa. Ġiex anġli fej rasi, ġiex anġli fej riġlejja, il-Madonna ġewwa qalbi u l-bambin qiegħed f'idejja. Spiritu Santu birikni. U daqsek, u dikont nalli ma mankastu binti għaj. Fil-fat, dina hija l-bazi ta' waħda li żjed li kienu jgħidu. Ġiforsi ġaqaluwa, sorry? Le, ma anke għaluwa form oħra. Imma kważi kollha kienu jiddaħlu l-kelma Santa Rosa. Mhux għax għandha x'taqsam mal-irqad, għax meta tajt il-kelma nirpoża trid iddaħħal xi qaddis bil-kelma tispiċċa bl-istess mod. Infatti il-qaddis ħafna minnhom kienu jdaħħluhom għax l-isem tagħhom idoq ħafna mal-poeżija li kienu għamlu. Imma xorta waħda hija devozzjoni għax Santa Rosa u Malta kellha devozzjoni tagħha wkoll. Bħalma kellha Santa Margherita li semmejna qabel. Nirringrazzjak tal-li għattin, għax dinna waħda mill-iżjed komuni u ħafna tiegħu kollha ta' min jiftakaru. JB Stores, dejjem il-biskop u għamil ix-xirja tiegħek għand Bibas ta' Hompesh Road il-Fgura. Xti li nitkellem ma' semija kollha li għandna fuq il-linja bħalissa ma il-ħin ma jippermettix ma ngħaddu biex nieħdu forsi l-aħħar telefonat. Lew jistgħu anke għal darb'oħra li nintaqgħu u anke min irid iktibilna jekk kun jista' u jibatilna
kważi iżjed faċli għal kulħadd, imma jekk jilħqu jċemplu aħjar. Iktar nidu pjaċir li nisimgħu leħen is-semmija tagħna xajdu wkoll bl-intonazzjoni li jkunu tal. Ma jekk hemm oħrajn qatt ma jistgħu jaqbdu kieku jiktbu inna almenu ma nitilfuwix nafu kif kienet u nirringrazzjawhom bil-qudiem. Jekk hawn xi ħadd li jixtieq li jaqsam magħna dawn l-istejjer żgħar, dawn it-talbiet u taqbiliet. Iva, mela jibatuhomna l-indirizz huwa Guido Lanfranco. Program bejnietna RTK Media Center Bla tal-Bajda. Naddu mlaj malajl għall-aħħar telefonata. Hello. Għajdina, sinjura. Proset tal-program, ringrazzjawkom ħafna xtamlu ħafna ġid. Ħanajdlek, jien nas talba kienet tajdi l-nanna mta konċ kekna. Tiftakara, għajdin namela. It-tifħir natuk mulejja, għalla sitna nistqarruk, għalli xint nissir minn dejjem, kemm ħlajaq ġiħjatuk. Jatuk ġiħ l-anġli tas-sema, ismewitu l-qawa tagħhom, korobini sarafini, ta' sikwit indirkuk magħhom. Ja qaddis. Alla sitt il-ħlejaq kollha, la tis-sema bik memlija, ismek jikberu jitolla. Ma l-appost li ġimam qazza, kien profeti ġew ħabruk, kemm martri ċarġru demma ma jafux kif ifaħruk. Fejdina l-arta knisjam qazza, istqarlibdek kullum kien, missier ta' blatħal, għalla kbir minn għaddisien. Nistqarlibnek kullum kien. Għalli xuruħ l-qodas li jistħoqlu qima t-tih. Dak ġisun tanta glorja, ent missira beneter. Marija, merred biex taħlisna mill-infer. Mill-infer kif reċtebbih, dak l-għadu ġit minn taħt. Għal dawk li meħemnux, minn tas-sema saltna taħt. Ta' missira fost id-dija, ent li qiegħed fil-lemi. Nemnuk nar il-ħaq, tiġi mħallef għal-bnedmi. Nitolbuk għalek mulejja, il-għajnuna fi-statina, għalix demmek il-għaziz, inti oġbok rettifdin. Għamel inti għala dejjem, aħna nkunu maħdudin, mal-maħtara minn tal-ċenna ngawduk mal-qaddisi. Minn kull deni li n-naħares, għal xaħna u li t-tijek. Sa kull jom li l-ek imbirku, indukrana kull jom miegħek. Għana fik blek minni timaw, ta' maħlifek la maħnix, mulejja għala dejjem la nintilfu tħallinix. Un bat innanna kienet tajdli, għaddi sa glorji pazzi, l-anġlu kustodi sa biex jadiraħ, fissama minn flokna l-ġesta. Tajba ħafna di, kem xejn twila, all right, wasalna l-xi bitċuħra mill-program, imma ħadna gost smajni, għaxdi għatma smajni għadir wahda twila li għattinna inti, nirringrazzjaw, ke? Nselmu l-semmija tana u kol Guido kien program interessanti ħafna u hemm ħafna xi ngħidu dwar dawn it-taqbiliet, dwar dan it-talb u anki għajdu ieħor, nittamaw li nkomplu ngħidu aktar. Nkomplu darbohra u ma jistax iċemper jiktibhomna. Biex ma jintilfux. Nirringrazzja l-semmija illa li minajr il-sem tagħhom naturalment ma konniex insiru nafu aktar dwar dan il-klim dwar dawn it-taqbiliet li kienu. Aspett folkloristiku. Ekku.